In-nanniet jitalmu jilagħbu l-bowling, mhux minn xi nies professjonali iżda minn neputijiet tagħhom. Kienet atmosfera ta' familja li rnexxielu joħroġ l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta f'okkażjoni tas-Sena Ewropea l-Anzjanità Attiva u Solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. L-attività saret il-ġimgħa filgħodu fi-stabbiliment tal-bowling f'Paċeville. Attività li ntlaqet tajjeb ħafna minn nanniet li ħafna minnhom kienet l-ewwel darba li mhux biss forsi resqu lejn Paċeville iżda wkoll li messew il-ballun tal-bowling. Jena naħu pjaċir noħroġ man-neputi u dan jistedinni naħu pjaċir ħafna. Ferħan peress li l-ewwel esperjenza tal-bowling u naħseb ħaġa sabiħa li nilagħbu maħħalqa bowling nieħdu gost. U inti taf tilab il-bowling? Ejja. Ħatalli manna. Nipprova. Xi ħaġa speċjali għatfall esperjenza sabiħa li jkollhom dilaqda man-nanniet għax jibqgħu jiftakruha tul ħajjithom. Dylan xtaq jgħid xi ħaġa speċjali lil nantu. Thank you ta' kollox li tkun dejjem warajja. Għal din l-attività attendew ukoll iż-żewġ membri parlamentari Ewropew Maltin Joseph Kuxkiri u Edward Cicluna, kif ukoll il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta Peter Agius.